Il-kap nazzjonalista Elix Borg ma kundannax l-attak li qed jikkordina fuq pajjiżna l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa u ammetta dan mal-ġurnalisti wara konferenza l-ħamis wara nofsinhar minkejja li David Casa qal pubblikament li ilu xahar jaħdem fuq dibattitu dwar is-saltna ta' dritt f'pajjiżna u li se jkun qed isir ftit tal-jiem oħra. Rigward dak li qed inti jiena l-beraħ kont ma' David fl-ebda moment ma qal id-dibattitu li qal anzi fuq ir-rule of law. Borg mhux tal-li ddefenda lil David Casa iżda saħansitra qal li dan l-istazzjon qed idawwar id-diskors. Bl-istess tattika meta sostna li ried it-Torrijiet Fawdex u akkuża lil Partit Laburista dawwarlu kliemu, Borg qalilna hekk. Speċifikament kontra Malta dan id-dibattitu. Qatt ma jgħid kontra Malta, ta' ġifieri l-fatt li kont tispinjaw li kontra Malta hija xi ħaġa li l-ebda pajjiż Ewropew ma jħodkom bis-serjetà, ġifieri hija xi ħaġa ġifieri aħna kull pajjiż. Ma tikkundannax ġifieri lil David Casa. Għax ma qalx hekk. Iżda fil-verità Casa nnifsu filmat fuq Facebook aktar kmieni fl-istess jum ikkonferma dan id-dibattitu u qal ukoll li hu gburi bih. Saħansitra il-kap nazzjonalista kompli jgħid li dan l-istazzjon għandu aħbarijiet ħżiena u differenti minn ta' ħaddieħor. Naħseb baċċi news differenti ta'. Bekk kellu jgħaddi biss ftit aktar minn xahar biex il-kap tal-PN jiskarta l-kollox il-politika li tant tkellem fuqha meta laħaq kap tal-oppożizzjoni dik tal-bajda u l-ħamra. Dan hekk kif naqas milli jkundanna lil dak li ma kull ċans li jkollu jipprova jħammeġ isem pajjiżna barra minn xtutna. Tant li saħansitra ħalef li għamel gwerra qaddisa blodda kollha possibbli. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies waslhom ma jkunx Kastilja.